Fl-aħħar ġimgħa tal-kampanja referendum, illum iċ-chairperson tal-Moviment Iva, Deborah Xkembri, wieġbet għall-mistoqsijiet li sarula dwar id-dħul tal-liġi tad-divorzju. Irribattiet l-akkużi li din il-liġi se ddaħħal divorzju bla raġuni. Qalet li billi d-divorzju jiddependi mis-separazzjoni hija idea falsa li wieħed jiddivorzja bla raġuni. Iż-żieda fil-koabitazzjoni u t-tfal barra żwieġ mhumiex konsegwenza ta' divorzju. Insistiet li l-lej jridu jċaħdu l dawk li jridu jkunu responsabbli. Imma min irid ikollu din l-għażla ta' ejja ħammarru, din l-istil ta' ħajja qed inħalluh. X'jagħmlu huma. Imma min irid ikun iktar responsabbli qed ngħidulu le. U aħna f'pajjiż ħlif nitolbu nies ikunu iktar responsabbli ma nagħmlux. U mbagħad għax in-nies iridu jkunu iktar responsabbli qed ngħidulhom le. Michael Falzon mill-istess moviment qal li l-kampanja tal-le kienet insolenti. Saħaq li bħala demokristjan qed jagħti semmu fil-moviment Iva għax huwa kontra l-oppressjoni u r-rispett tad-dinjità tal-bniedem. U għalhekk jgħataw jien ma' dinnaħa għax jiena kontra l-oppressjoni, jiena favur id-dinjità tal-bniedem u jiena favur li pajjiżna ikun demokrazija liberali. Tkellem ukoll id-deputat laburista Evarist Bartolo illi saħaq li l-vot Iva huwa vot favur dawk li jridu jibnu ħajja ġdida.